Il-kwistjoni fil-Kunsill Nazzjonalista ta' Ħal Għargħur komplet baqba fl-aħħar ħinijiet wara li s-Sindku Helen Gauci li tinsab f'nofs kontroversja tant li kontrija mozzjoni ta' sfiduċa irrifjutat li tippubblika sempliċi sqarrija li tiċċara r-raġuni għall-għeluq tal-uffiċjali tal-Kunsill. Dan ovvjament kontra kull interess tar-residenti fil-lokalità. Il-Kunsilliera Laburista Marija Meli spjegat fuq il-medja soċjali ir-raġuni vera li il-Kunsill ta' Ħal Għargħur ma kienx miftuħ fil-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa u dan minħabba li l-amministrazzjoni kollha kienet bil-lif u mhux minħabba l-kwistjoni pendenti li għaddejja bħalissa u tinvolvi akkużi serji dwar amministrazzjoni ħażina, inkluż bi ħlasijiet dubjużi u aktarx irregolari. Għalkemm kien hemm qbil sħiħ biex l-informazzjoni tiġi pubblikata fuq is-sit tal-istess Kunsill anke biex in-nies tkun marfa aħjar, jirriżulta li s-Sindku rrifjutat. Meli tennit li l-uniku membru fil-Kunsill li għandu l-aċċess għal midja soċjali u uffiċjali hi proprju s-Sindku Helen Gauci. Minflok din nażet li tkompli żied il-ħatab fuq in-narrattiva qarrieqa li l-Kunsill kien magħluf f'dawn il-jiem minħabba l-kwistjoni kbira li għaddejja. Fil-jiem li għaddew iż-żewġ kunsillieri Laburisti, Meli u Christopher Fenek, flimkien mal-Viċi Sindku Indipendenti Frances Kattart, qablu li għandha titressaq mozzjoni ta' sfiduċja fit-tmexxija tas-Sindku wara li baqgħu fil-għama wara diversi talbiet tal-informazzjoni fuq nefqiet suspettużi. Tali nuqqasijiet ukoll ġibet l-attenzjoni dwarhom ħadħli fl-Awditur Ġenerali, iżda anke dan is-Sindku Nazzjonalista ġiet taqgħu tqum anke mill-preżentazzjoni tar-rapport annwali. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista tilef il-maġġoranza tiegħu ta' siġġu wieħed fil-Kunsill wara li l-Viċi Sindku rriżenjat u żammet posta bħala indipendenti.